Thank you, Cyrus and Amy. Miss Patch, Mr. Bonello, Glenn Buġeja, Mr. Glenn Buġeja. Eżiz, kapijiet tal-iskejjel, u supporting staff ta'kom, u l-allima, u supporting staff tal-iskola kollha. Eżiz studenti, din l-attività minn sena l-oħra issa drajta u nkun qed nistennija. L-ewwel nett għaliex minn sena l-oħra naraw kambjamenti. Ma fost l-aktar affarijiet li napprezza f'din l-attività hija s-sens ta' kollaborazzjoni li hemm, is-sens ta' kollaborazzjoni biex tiġi organizzata. Il-kollaborazzjoni bejn il-Kulleġġ San Ignazju ma' l-HSBC, the Malta Water Program. Il-kollaborazzjoni li hemm bejn l-iskejjel fih dan il-kulleġġ. Il-kollaborazzjoni li hemm bejn l-allima, mhux biss tal-mużika bejniethom tal-istess kulleġġ imma l-allima tal-arti, l-allima tal-mużika, l-allima tax-xjenza, kollaborazzjoni oħra. Il-kollaborazzjoni bejn l-istudenti li f'kull skola jingħaqdu minn klassijiet differenti u jitellaw kor. U allura hemmhekk qed jipprovdulna il-mużika imma b'mod b'sinerġija bejn il-klassijiet kollha. U mbagħad ukoll il-kor tal-kulleġġ li ġej minn sinerġija oħra ta' tfal flimkien, żgħażagħ studenti mill-iskejjel tal-kulleġġ. U allura dan bdejt b'din għax għalija din importanti ħafna. Kemm hu sabiħ li nitalmu naħdmu flimkien u kemm flimkien kapaċi nagħmlu affarijiet. Bl-inqas kważi riżorsi, mhux veru, imma bir-rieda b'dak il-spiritu ta' tim u ta' kollaborazzjoni biex nagħmlu xi ħaġa tajba ħalli nagħtu viżibilità lill-organizzazzjoni li qegħdin fiha, f'dal-każ Kulleġġ San Ignazju. Ma dik hija waħda mill-ewwel affarijiet li dejjem jimpressjonawni f'din l-attività. U mbagħad jimpressjonani wkoll il-fatt li minn sena għall-oħra qed tkomplu tinsistu u tagħtu viżibilità fuq l-importanza tal-ilma. L-ilma li ma nistgħux ngħixu mingħajru, kif smajna anke fil-kanzunetti li smajna it-tfal u żgħażagħ ikantaw. L-ilma li ma nistgħux ngħixu mingħajru, l-ilma li aħna li għandna x-xorti tajba li ngħixu f'pajjiż fejn l-ilma niftħu il-vit u jkollna l-ilma tajjeb biex nixorbu. Rridu ma nserħux rasna li dejjem se jkollna l-ilma u allura rridu nibżgħu għall-ilma. Dik hija forsi waħda mill-ewwel affarijiet li joħorġu. Imma wkoll irridu niftakru li ħaddieħor ħafna pajjiżi u ħafna popli fid-dinja, miljuni ta' nies, m'għandhomx ilma sejf li jistgħu jixorbu. Għandhom skarsezza sħiħa ta' ilma, m'għandhomx laqqa metodi sanitarji ta' kif jassiguraw li l-ilma jasal tajjeb għand in-nies. U allura jiena fix-xorti tajba tagħna dejjem nemmen li rridu nibqgħu niftakru li mhux kulħadd bħalna biex napprezzaw dak li għandna. Imma wkoll nimpressjona ruħi li b'dan il-kampanja li tagħmlu, b'dan il-proġett li tagħmlu kull sena fejn tinkoraġġixxu l-arti l-istudenti biex ipinġu, qed ninaqdu wkoll mad-dinja u qed nagħmlu statement. Bħala Kulleġġ San Ignazju, bħala tfal u żgħażagħ minn dan ir-reġjun ta' Malta, qed tagħmlu statement kbira. Statement li jorbot ma' dak li fl-2015 il-mexxejja tad-dinja fi New York, fil-Ġnus Magħquda, fil-kwartieri tal-Ġnus Magħquda, iffirmaw għalih, ikkommettew ruħhom għalih, ikkommettew ruħhom bir-responsabilità ta' mexxejja tad-dinja, ta' pajjiżi tad-dinja biex jaħdmu ħalli jwettqu fil-prattika l-Aġenda 2030 tal-Ġnus Magħquda bi 17 il-mira għall-iżvilupp sostenibbli. U mira numru 6 titkellem speċifikament fuq il-kwistjoni tal-ilma. U allura kull meta l-Kulleġġ San Ignazju jaħdem fuq din l-ixju tal-ilma u biex aħna nippreservaw l-ilma, nikkonservaw l-ilma, aħna nkunu qegħdin nuru li fil-prattika
għaliex qed nedukaw fil-proċess, qed ninfurmaw lil nfusna fil-proċess, qed nagħtu viżibilità wkoll lil ħaddieħor li forsi s'issa mhux daqshekk konxju li aħna għandna responsabilità anke fiċ-ċokon ta' pajjiżna. Għandna responsabilità lejn dik l-aġenda globali, l-Aġenda 2030 tal-Ġnus Magħquda. U għandna responsabilità kbira ħafna għaliex kif għedt l-ilma ma nistgħux naħduh for granted. U speċjalment meta nqisu il-kuntest tat-tibdil fil-klima fejn nafu anke issa mir-riċerki xjentifiċi li ħerġin kemm f'pajjiżna bil-bidla fil-klima ħankunu effettwati. U allura kemm aktar u aktar għandna bżonn nieħdu ħsieb. U allura rrid nagħti ħajr minn qalbi lill-mispaċ, lill-heads tal-iskejl tagħna, lill-assistant heads, lill-teachers, lill-essays, lil kull min qed jagħmel din l-attività dal-avveniment annwali qed iġġibuh flimkien u tagħmluh suċċess għax il-ġid li qegħdin tagħmlu huwa kbir ħafna. Irrid nirringrazzja lit-tfal u liż-żgħażagħ li tipparteċipaw u komplu kunu attivisti żgħażagħ u tfal. Qed tkunu attivisti millum ta' dak li għandu x'jaqsam mal-ambjent imma wkoll ta' dak li għandu x'jaqsam mal-paċi. Tajdu li mal-ambjent u l-paċi kollox huwa relatat. Min m'għandux ilma li huwa sejf qed jgħix f'inugwaljanza kbira. Fejn hemm l-inugwaljanzi hemm it-tensjonijiet soċjali. U allura il-fatt li jintkom qed tippreżentaw proġetti bħal daw fejn qed tgħidulna nibżgħu għall-ilma, ejjew nieħdu ħsieb x'qegħdin tgħidulna. Qed tgħidulna aħna f'pajjiżna nieħdu ħsieb minn issa biex ma jkollniex inugwaljanzi, ma jkollniex tensjonijiet soċjali, ħankomplu ngħixu fil-paċi. Grazzi eżis tfal u żgħażagħ li qed tkunu attivisti millum tal-ambjent u tal-paċi. U jalla qed tikomplu titrawmu ħalli għada meta tmexxu l-pajjiżna tkunu l-mexxejja għall-ambjent u l-paċi. U fl-aħħar nett, grazzi lill-HSBC li kull sena u nittama s-sena d-dieħla wkoll u ta' waraja tkomplu tagħtu dal-backup, das-support lil kulleġġ San Ignazju. Jien gburija ħafna bikom. Grazzi.